Il-Ministru għal-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici fisser iċ-ċifri tal-viżitaturi fil-Majkes bħala suċċess kbir. Ħabbar li bejn is-7 u 8 ta' Diċembru il-familji se jkunu mistiedna jżuru l-Majkes bla ħlas waqt Open Day. F'dibattitu dwar l-estimi finanzjarji tal-Ministeru tal-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali semma li Malta se tieħu sem fil-Biennale tad-Disin ta' Londra bil-proġett Turna. Dwar il-PBS il-Ministru Bonnici jirrefera d-deċiżjoni tal-Qorti dwar ir-riklami tal-budget. Sostna li wara li l-Qorti ma laqgħetx il-mandat tal-Partit Nazzjonalista kontra l-PBS għalli li issa il-Partit Nazzjonalista għandu deċiżjoni oħra x'jieħu dwar proċeduri ta' disprezz kontra l-ħaddiema tal-PBS. Għalli li l-Partit Nazzjonalista għadu fiċ-ċans li jirtira talba li tista' tibgħat lil ħaddiema tal-PBS il-ħabs. Appella l-oppożizzjoni li hemm responsabilità fuq kulħadd dwar il-kritika li ssiru u d-diskorsi li jintuża għax fi kliemu ħafna kritika distruttiva ma tagħmel ġid lil ħadd inkluż lil min jagħmilha. Irrimarka li se jkun qed jirritorna bil-kbir il-Malta Eurovision Song Contest li se jkun bl-udjenza. Se jingħata bidu għal bini ta' studio kbir fuq is-sit ta' Melix House u se jibda wkoll rinnovar ta' Television House. Ix-Shadow Minister għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Kultura Julie Zara staqsiet fejn il-viżjoni fil-qasam tal-arti u l-kultura. Ikkritikat li l-gvern għax skonta ħafna artisti qed jitilqu barra. Fakret li l-oppożizzjoni ppreżentat mozzjoni li għadha pendenti biex l-arti titnaqqax fil-Kostituzzjoni. Id-deputat Zara semmiet li l-pajjiż jeħtieġ li jkollu sala nazzjonali tal-kunċerti. Ipproponiet li ssir reviżjoni tat-taxxa l-professjonisti kreattivi u jingħataw inċentivi aktar xierqa inkluż lil privat. Tkellmet dwar il-mużewijiet u staqsiet fondi qed jingħataw biex tissaħħaħ is-sigurtà. Ix-Shadow Minister għax-Xandir Pubbliku Claudette Buttigieg qalet li kull min jaħdem fil-PBS għandu obbligu kostituzzjonali li jkun imparzjali. Id-deputat Buttigieg allegat li uffiċjal għoli fil-PBS li mhux il-kap eżekuttiv jew chairperson għadda email lil Kastilja biex jara kif se jimxi. Irreferit għad-deċiżjoni tal-Qorti dwar ir-riklami tal-budget u waqt li rikonoxxiet is-sentenza qalet li wissiet ukoll li dawn għandhom isiru b'mod politikament sensibbli. Qalet li l-Qorti qalet ukoll li l-messaġġi informattivi edukattivi m'għandhomx għalfejn idardru lin-nies. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli qalet li l-Gvern qed jerġa' jalloka aktar minn 3 miljun u 800,000 euro sabiex jitqasmu aktar fondi lil kunsilli reġjonali u l-kunsilli lokali. Permezz tad-diviżjoni tal-Gvern Lokali qalet li se tingħata priorità lit-taħriġ għal dawk li jaħdmu fil-qasam. Żiedet li l-baġġit tal-kunsilli lokali żdied għal 67 miljun li fi kliema kważi d-doppju ta' dak li kien jalloka Gvern Nazzjonalista. Ix-Shadow Minister għall-Kwalità tal-ħajja u l-Gvern Lokali Chris Said qal li għal darb'oħra dan hu budget li nesa l-Kunsill Lokali. Appella għal studju dwar saħħa finanzjarja ta' dak li qed jingħataw il-Kunsilli Lokali. Ippropona li tibda diskussjoni dwar il-kunċett ta' shared taxation li bih il-Kunsilli Lokali jkollhom parti midħul li jkun ġej mill-ħlas tal-liċenzji tas-sewqan u t-taxxi li jinġabru mill-lokalità.